Fi żmien sentejn l-ammont ta' adozzjonijiet internazzjonali li jagħmlu koppji Maltin naqsu biktar minn nofs. Is-sena 2015 kienet l-inqas sena li fiha saru adozzjonijiet f'dawn l-aħħar 10 snin. Fil-fatt kienu biss 18 tifel u tifla adottati minn koppji Maltin. Il-figura l-2014 kienet ħarira ola b'27 adozzjoni. Dawn jikkontrastaw mal-adozzjonijiet li saru mill-2005 sal-2013 fejn kien hemm medja ta' 50 adozzjoni fis-sena. Bl-iktar sena li rreġistrat adozzjonijiet kienet l-2007 b'63 tifel u tifla jingħaqdu ma' familja ġdida. Iżda dan it-tnaqqis żgur li mhuwiex frott in-nuqqas interess mill-koppji Maltin illi minkejja l-piż finanzjarju u intoppi tekniċi ifittxu li jadottaw tifel jew tifla. F'intervista mal-ġurnal Times of Malta, Carmen Buttigieg, il-kap tal-Aġenzija Nazzjonali li tirregola l-adozzjonijiet, saħqet li huwa l-aċċess għat-tfal suġġetti għall-adozzjoni li naqas. Dan fid-dawl li l-pajjiżi jagħtu preċedenza lil koppji mill-istess pajjiż biex jadottaw skont il-prinċipju tas-sussidjarjetà tal-Hague Convention. Apparti dan, fl-aħħar snin il-Kambodja, wieħed mill-iktar pajjiżi li minnu kienu jadottaw koppji Maltin, waqfu l-adozzjonijiet u Russja, pajjiż ieħor popolari, naqqas l-aċċess għall-adozzjonijiet ukoll. Nuqqas ta' ftehim dwar testijiet mediċi waslet ukoll biex is-sena l-oħra ma kienx hemm adozzjonijiet mill-Bulgarija. Filwaqt li l-Etjopja tirrifjuta li tagħti tfal għall-adozzjoni lil koppji Maltin sa ma titwaqqaf ambaxxata fil-pajjiż. Bosta ġenituri mixtieqa mill-uliet jitkellmu dwar ir-realtà diffiċli li takkompanja l-proċess ta' adozzjoni internazzjonali. Għaldaqstant problemi tekniċi u diplomatiċi ma' pajjiżi barranin huma stallet ieħor fil-proċess. Għal dan il-għam bdew in-negozjati biex koppji Maltin jadottaw minn pajjiżi ġodda, fosthom il-Brażil, iċ-Ċili, l-Indja, l-Ekwador u l-Vjetnam.